Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal il-podcast tal-lum. Flimkien mi għand il-Jeremy Camilleri, grazzi ġer. Camillo Maniġi. Ejju, ma dejjem nitkellmu. Ekku. Xkont sanelek ġer? Mela, kif qed tara it-triq tal-politika bħalissa? Bħalissa triq tal-politika naħseb Camilla ħaj naħseb rari kienet daqshekk partikolari u interessanti. Ġuri inti għandek partit nazzjonalista fl-oppożjoni suppost qed joffri gvern alternattiv għax dak li l-oppożizzjoni. L-oppożizzjoni n-nies jivvutawla għax inti aħna ħafna drabi naħsbu li l-oppożizzjoni hija telliefa. Le l-oppożizzjoni hija rebbieħa fis-sens li ġiet eletta biex tkun oppożizzjoni. Ġifier eletta n-nies għażlu qalu aħna rriduk oppożizzjoni u gvern alternattiv. Ma rridux fil-gvern, allura ġiet it-tieni, mhux l-aħħar ġiet it-tieni. U l-affarijiet li qed naraw ġifri nispali inna ngħidu 13 sena l-oppożizzjoni mhux tiffunzjona bħala gvern alternattiv. Ħafna nies jaħsbu li aħna nitkellmu hekk nispali għax forsi laboristi jew pro-Labor, però naħseb biż-żmien they are proving us right ġifri. Dal-Partit Nazzjonalista ilu ma jġib maġġoranza assoluta ta' voti mit-2003 ta' ġifieri. Taf x'qed b-2003? Ġifieri fit-2008 rebaħ l-aħħar elezzjoni b'1300, ma kellux il-51%. Tiftakru l-każetta ta' Viktor Grek? Le ma niftakrux. Dak ara l-futur għax in-nazzjonalista għamlu 25 sena Issa hemm ċiklu. Issa jien taf x'qed nara l-problema tan-nazzjonalisti li immorru dejjem għax inti hemm sistema li daw qasbis raw Sun Tzu minnhom, x'kieku jaqraw Sun Tzu. Niddub taqrawx l-istatut tagħhom stess hemm minnhom. Jekk jaqraw Sun Tzu jaħdmu fuq dit-tattika, inti ma tridx tbiet in-nies, inti trid issib triq tan-nofs fejn inti tittiġbed lin-nies lejk, mhux għax għaret l-eutanazja ma jaqblux eżempju. Taf li ma naqbilx miegħek kien totalment bil-kontra. Kif? Jien naħseb in-nazzjonalisti l-ikbar problema li għandhom li tant ishom iridu ikunu il-partit fil-gvern. Li tilfu kull identità, ġifieri jien in-nazzjonalista narahom ishom qed jippruvaw ikunu Labor too. U llum f'dal pajjiż naħseb l-aktar ħaġa importanti li qed jiniraw it-tnejn li huma hija li hemm ċank ta' mitterfruħ li ma rridux jivvutaw. Inkluż jien. U inti il-dawk trid terbaħ l-aktar issa. Kenna elezzjoni tal-MPs. Il-Labor rebaħ naqqas ħafna voti u n-nazzjonalisti tilfu. Ma żidux voti, ma Labor naqqas ħafna. U n-nazzjonalisti ġabu rebħa kbira. Ma kienx x'int kellek in-nies x'qalet l-elezzjoni tal-MPs. In-nies li ma votawx Labor ma qalux isma' aħna nippreferu nazzjonalisti, qalu aħna mhux kontenti bil-Labor. Ma xxiftjawx lejn il-PN. U l-PN dik ma rajjiex. Il-Labor x'għamel wara dik l-elezzjoni li rebaħ. ċuċċata ma rebaħ. Beda jara kif jagħmel biex ikkonvinċi n-nies li ma jivvutawx, li ma vvutawx, jerġgħu jiġu u qed jirnexxielu għax is-surveys juru li qed jirnexxielu. Issa il-problema tal-Labor x'qed jagħmel il-Labor? Il-Labor qed jittargetja dawk il-laboristi li ma vvutawx ħaġa oħra. Però naħseb hemm ċank inviżibbli ta' nies. La l-Labor laqqas il-PN huma jikkalkulaw. Huma dak iċ-ċank inviżibbli ta' nies li mdejqin b'mod esaġerat ta' kif l-iżviluppaturi ħadu over u jagħmlu lill-ossja jridu daw u ovvja li żewġ partiti jibżgħu minnhom anzi jakkomodawhom kemm jifilħu, għandek ċank oħra ta' nies imdejqin biex jużu oħra jinnaf. Pereżempju,
ejja nsemmu l-kaċċa, mingħajr ma nitlu fil-mertu tas-suġġett. Iż-żewġ partiti jisom iridu bil-fors ikunu l-partit tal-kaċċaturi. Ma jirrealizzawx li hemm ċank kbir minn dak il-100,000 li ma rridux jivvotaw li huma kontra l-kaċċa pereżempju. Laqqas tajt jippruvaw jilħqu bilanċ. Allura naħseb li kieku jiġi partit u jgħid isma' ejja nsemmu l-PN għax il-PN oppożizzjoni. Jiġi l-PN u jgħid ħanajdilkom jien ħanagħmel affarijiet totalment differenti, jiena minix kontra l-iżvilupp, imma kontra l-iżvilupp imħanżel kif qed isir, jiena ma rridx il-ġungla, bla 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 bla. Hemm ċans jikkonvinċi ċank minn dawk in-nies li ma jridux jivvutaw. Ma jrid jibqa' ma daw il-guidelines, mhux imbagħad. Ma jagħmelix għax qiegħed fil-but tagħhom. Iġifieri jekk aħna ngħidu il-Labor qiegħed fil-but tal-iżviluppaturi, mhux ovvja. Il-PN mhux alternattiva. Tal-iżviluppaturi biss għandek tal-gaming. Imma immaġina kieku jiġi partit, issa l-PN qiegħed 40,000 vot minn taħt. Immaġina kieku l-PN minn dak il-100,000 vot li ma jivvotawx. Jikkonvinċi 20,000 minn dawk li ma jivvotawx jivvotaw lilu. Qarreb lej il-Labor. Jiena eżempju naraw koll is-sistema ta' ħanitfaw silent għax ilu jiddoqda. Kobli. Nara per eżempju tal-infiq żejda fi promozzjonijiet li jistgħu jinħadmu b'ħafna irħas affarijiet oħra. U jisu kif naqbad ngħidlek, hemm ħafna nfiq żejjed qed nara jiena. Li m'għandniex għalfejn fuq minnaħa tal-gvern. Mbagħad għandek in-nazzjonalisti li qegħdin underdogs bħalissa li m'għandhomx finanzi. Ma dik hija. Il-Labor ovvjament għandu l-iżviluppaturi qed jiffinanzjaw. Dik żball li qed tagħmel żball ta' ħanajdlek. Kif qed nagħmel żball? Mhux kollha sponsors biex tagħmel kampanja bħal dik. Tassumi li l-iżviluppaturi jisponsorjaw lill-Labor biss u qed tagħmel żball. Ne, ovvjament l-itnejn li huma ħansemmilek każ. Mela. Jisponsorjaw. Ħansemmilek eżempju. Għatem minn meta l-aħħar kienu fl-elezzjoni eletti nazzjonalisti għatem nies li qed jieħdu l-commission. Tiftakar inti kien hemm dak il-każ. Ma ħansemmilek eżempju. Mela, ejja naqblu li hemm ejja ħanivvintaw numru 50,000 ruħ li ma jivvotawx. Għax mhux kollha, għax hemm min jiġi tnejjek mill-iżvilupp imħanżel, ma jien nagħmlu mod naqbdu 50,000 ruħ ngħidu daw ma jivvotaw lil ebda partit minnhom. Ħabba it-taħwit tal-iżvilupp u inti tista' taqbad tgħidli imma mhux il-gvern hemm. Allura misshom jivvotaw il-PN jekk iridu bidla, tista' targument hekk. Imma r-realtà qiegħda n-nies jafu li l-PN mill-oppożizzjoni issa ukoll qiegħed da mhux lest li jittekili għal niżrijiet u nsemmilek dar kien għandu Simon Busuttil naħseb qabel l-elezzjoni 2017. Meta kienet ħassir issa tissir il-ħniżrija kbira tad-DB ġo Paġevil. Dik art prime location, art tal-gvern dik. ħada da ħaj jiżviluppa il-kontratturi natatlu b'xej, anzi kien ħajkun hemm min ħajħallas l-gvern. Difen lin-nies lir-residenti kollha ta' dik l-erja, kien hemm żvilupp ta' lukanda fil-qrib, kienu ħajhom fuq ma nafx kemm il-miljun irtiraw għax qalu sa ġejja too much. Fhem? U da kienet niżrija kbira jiena opponejta. Ħareġ il-PN jikkritika qabes is-sit tad-DB li kien ħajamel li qed jagħmel din niżrija, qabes qal isma' għal speċina l-PN qed tattakkawni mhux in these exact words, jiena qed inħarsulkom il-pagi tal-uffiċjali tagħkom. U kif spiċċat dik? Simon Busuttil ma reġġax jikkritika l-proġett qatt kwit totalment fuq. Fil-bidu qal ma ċaħax li qed jiffinanzjawhom qal minkejja li qed jagħtu donation xorta nikkritikhom, però l-kritika wafqet. Meta d-DB għal dal-proġett maħmuċ għalija fl-opinjoni tiegħi, maħmuċ bħala dera xil-bqija. Meta daw mbagħad marru poġġew l-ewwel ġebla, min kien hemm fuq quddiem? Bernard Gregg. Allura dawk iċ-ċank ta' nies li qed jgħidu jien minnhom tal-nikkritika ħafna l-Labor fuq dawn l-affarijiet, qed jgħidu isma' jien irid politika differenti minn di lill-gvern il-sienu ma som l-iżviluppatur. Tares li il-PN. U tajt imma daw mux palom, madonna. Allura, ent kif? Ħat is-sogra li tibdel gvern li xnajdu ti funzjona l-gvern. U ħadġib, ħatati ċas. Funzjona. Le,
qed jiffunzjona, in-nies qed jgħidu li qed jiffunzjona. In-nies għara qed jgħidu li ma kif qed jgħidu li qed jiffunzjona. Inti terbaħ elezzjoni, bin-nies jekk in-nies jiddeċiedu li jaraw gvern mhux jiffunzjona, issa di jiffunzjona jew kollu suġġettiv. Għax jiena li għal gvern jiffunzjona tajjeb ħafna f'diversi oqsma u ħażin ħafna f'oqsma oħra. Imma n-nies jiddeċiedu bħala mod holistiku l min jeleġu. U għandek in-nies għadhom qed juru fiduċja assoluta fil-Labor fil-konfront tal-PN, però għandek ċank kbir ta' nies li huma juru fiduċja fl-ebda partit. Naqblu fuq dik. Ne, mhux hekk. M'hemmx. Jiena ma rridx immur nivvota u ngħid għall-Madonna jkun hemm korruzzjoni u ngħid ara jiena dajjin tellajtu. Imma anke fejn tidħol korruzzjoni. Anke fejn tidħol korruzzjoni, ħanajdlek. Meta tkun fix-xena. Tisma' l-istejjer u diġ toqtej li anke inti tisma' parti. Mela ma tismax. Ħansemmilek żewġ każi. Il-Partit Nazzjonalista meta jkun hemm akkużi kontra Ministru jew politikant Laborist, jgħidu da għandu jirriżenja. Sawa, jgħidu da hemm akkuża da politika ma jrid jirriżenja. Għax, jekk inti għandek akkuża, il-Labor li jkun fil-gvern jgħid jirriżenja, trid tiġi provata l-ħtija. Dak innoċenti sakemm tinqata' l korrot. It-tnejn argumentaw hekk. Meta mbagħad jiġi akkużat xi ħadd min-naħa l-oħra, il-PN ma jġolx jirriżenja ħallu hemm. U kien hemm akkużi ta' gideb miż-żewġ naħat. Femt, iġveri, aħna kenna, meta ngħid aħna l-pajjiż ta' ġifieri, l-akkużi l-gideb kontra Carmelo Abela li rridu jġolħu jirriżenja u da rebaħhom f'appell u reba. U l-PM beda jgħid jrid jirriżenja. U mbagħad kien hemm l-akkużi kontra Tony Bezzina tal-PN li dan qed jitħallas u ma jmurx ix-xogħol, li ħarġet li ma kinux veru laqqas, imma l-PN sakemm inqatet ma ġollox jirriżenja laqqas. Allura, ġifieri aħna nibbażaw il-morali tagħna fuq min jagħmel il-ħażin jew it-tajjeb. Daw semmejt it-tnejn, semmejt il-Carmelo Abela u Tony Bezzina, għax da tnejn kien hemm akkużi kontrihom li ħarġu ma kinux veru. Imma fil-każ ta' jekk ikun Laborist, il-PN jgħid dak irid jirriżenja x'hemm l-akkużi kontrih. Jekk ikun Nazzjonalist, il-PL jgħid isma' da jrid jirriżenja x'hemm akkużi kontrih. Però fil-verità, it-tnej jagħmlu l-istess affarijiet fuq issuesek. Allura kif tista' tiġdajdli fuq korruzzjoni jew xamma ta' korruzzjoni jew allegazzjonijiet? Hemm ċertu affarijiet li vera hemm ħafna affarijiet li nixtaqt niddiskuti miegħek, eżempju, il-liġijiet tal-kannabis. Ġew iktarar milli konna. Fuq dik tar-rieħa? Tar-rieħa u ħafna minn dal-kummedji kollha. Għax jekk inti qed titkabbar u jkollok ħafna ammont kbir x'ħadd tagħmel bih ħataħarqu, ħandmur inti il-puluzzjoni lu ħaġa żejjed. Jien fil-verità naħseb li dik l-emenda fil-liġi ma tiswa xejn. U għandek l-oħra. Inti ħareġlek il-kummissarju tal-Pulizija. Għala aħna maħniex ettrenjati biex mirri għan indunaw. In-realtà. Issa, u redigola, ġurina, jena insertat ma d-deqanix ta' kannabis. Ħanajlek, nkun f'post pubbliku, inxom ma niddejja għax nara kif naqbad najt jisa xaħti tiġi għala biebu. Kif idejjaqni xaħti pejb sigaru fil-pubbliku, da' ġiveri. Imma jien li kikun ġo flet. U hemm xaħti tipejjeb u tinxom ir-rieħa. Id-dejjaqna ħafna inqas mill-li xaħatin kollu jgħal il-ħut. Għax il-ħut id-dejjaqni ħajjin. Sen għamlek kira id-dejjaqni għanna għamlu għal-legali. Ma tanx għamil. Li naħseb li ġara tal-kannabis, jien naħseb li l-liġi kien hemm bżonna. Il-liġi li tiġi legalizzata. Għax li titfabni il-ħabsa l-ċuċata. Inti ma tiftakarx iż-żmien fin-90s, ma nafx tiftakar. Mela, tittoqgħod. U Roblox u jżarmaw li karozza. Imma naħseb li l-liġi saret blaġla, mhux bil-ħeffa. Ħeffa tajba, ħaġla ħażin. U naħseb diversi fatturi il-gvern ma daħax jew ma studjawx sew. Le, għaxina naf naqra fuq għad il-bicċa ta' xogħol. Iktar kien hemm il-problema ta' jien naf iktar minnek għax kien hemm tnejn min nies li huma bravissimi u ma nsemmi eżempju. Inti pali nassumi li favur id-delegalization. Mela, mhux ovvja, jien favur li jtuna park fejn pejpu x'imkien.
Mela. Għax inti, jekk jiena qaret, jiena nħu pjaċir imur impejjeb sigaret fej il-baħar għal-kwiet, fejn ma jdejja. Nien ma niddejja xejn kieku. Xejn ma jekk jagħtu bajja bħalma jagħtu l-klib. Imma mbagħad. Ara kif ġejna kif naqbad ngħidlek taħt kategorija għaw. Ma nistaqsik xi ħaġa issa. Mela aħna tnej favur li ma tkunx illegali. Mhux hekk. Le trid tirrispetta l-ħaddieħor. Ma laqqas rispett, mela. Inti il-cannabis jekk jiena mpejjeb ma jfissirx li jien nista' mmur għax-xogħol ħara, pereżempju, ħanżemmilek eżempju. Ma tistax tgħid ma kif taħdem fuq kulħadd. Orek, ma tix tmur daħna. L-alkohol kemm ilu legali? Ma ilu legali. Nista' mmur ix-xogħol u nkun ħara. Imma żomm, inti meta tpejjeb joint, mhux kulħadd taffettwa l-istess, jiena mpejjeb joint wara nofsija. U li mgħallem, jien, ejja nagħmlu jien. Għandi construction site. Le, hemm mod ta' xogħol u hemm mod ta' xogħol. U hemm xi ħadd ħajsu il-gaffa u jkun stonjat. Le, qaret naqbel fuq għadi. Issa, mela naqblu. Issa. Li mgħallem li jkun xogħol relax. Mela, li mgħallem kif ħajkun jaf li dak is-sewwieq tal-gaffa huwa stonjat, irid jagħmlu test. Kif ħadd tagħmlu test? Dejk, proset. Għax it-test jurik li dak pejjeb ma jurikx li huwa taħt l-influenza. Taħt l-influenza. U dak hemm ħafna grey areas. La għajmu kol problemi fid-dinja ta' xogħol pereżempju dik qatt ma tkellimna fuqha jew qatt ma smajt diskussjonijiet fuqha. Jien li jien favur fuq dik concerned pereżempju. Jien iktar concerned li jkun hemm min eżempju jixrob waqt ix-xogħol ta' periklu hekk ta' construction. Ma tistax imma tixrob. Hemm inti jekk bniedem, inti tista' tagħmel test u bniedem tinduna u taħt l-influenza tal-alkohol. Jien niftakar meta kont żgħir, kont nara l-bennejja jibnu għala bil-lager. Inti tista' tinduna bniedem mhux taħt l-influenza mit-test, jien jekk nagħmelek fertilizer jgħidlek da over the limit. Cannabis m'hemmx. Allura jien nista' jiġi bniedem u nagħmlu test ngħidlu inti pejjibtu. Jgħidlek l-istja mal-ġimgħa l-oħra. Ew jaf ikun ħaramejiet fuq ix-xogħol, ġifier hemm naqra grey areas, il-problema li għandna aħna huja bħala pajjiż u hija polarized. L-ewwel qbanija fuq il-politika. Aħna jew kontra. U jekk niġu f'dat, niftakar issa t-test tal-alkohol ukoll hemm xi ħaġa pereżempju min ikun xi ħaġa fl-istonku tiegħu li pereżempju jeqleb il-fibers ġo jist u jiġi alkohol, insomma nafx kif qiegħda. Jibda jkun hemm naqra. Di hemm kundizzjoni nsejt kemm ibbagħtu nies minnha li pereżempju jekk tonfoħ ġol bletterizer mingħajr ma tkun xrob xejn. Jimmarkalek li tkun qiegħed ħara. Knowing my luck kieku. Ma għandna l-problema. Jena l-eutanazja problema, l-eutanazja bħalma darba ktibt inti fuq post. Ma jridx jindaħal il-knejjes jew reliġjon u l-politika dija xi ħaġa. Fuq l-eutanazja jien. U dija qatta f'post kif qed tajt int. Jien f'ħajti dejjem tkellimt qisu għad-drittijiet ta' ċertu minoranzi li ma jaffettwawnix men. Iġveri jien naf, jekk tkellimt favur il-gay marriage u tkellimt, jien kont nemmen. Mara jien fil-passat kol nibża ħafna mill-gejs. Dik kienet il-mentalità. Fimt? Għax kon naħsbu li gej, għax raġel gej ħajamlek xi ħaġa. Mara gej all right, ma daw kienu jaġbuna. Fimt? Ma dik il-mentalità kienet. U imma jien mbagħad meta ftaħt moħħi u bdejt ngħid imma jien min jien biex inċaħdu mid-dritt li għajx ma xaħat li jħobb. U tkellimt favurihom openly. Tkellimt favur id-dritt li jaddottaw it-tfal openly, ma jien minix gej. Ġej ma kontx nitkellem fuq dritt li jien naf niġi bżonnu. Mhux hekk imma. Jien tkellimt kontra d-divorzju, kelli dibattiti anke ma' Bernard Grek iddibattejt kont fuq id-divorzju. Kelli dibattiti jien qatt ma kelli l-ħolma li niżżewweġ. Jien ili mal-partner tiegħi 13 sena m'iniex miżżewweġ. M'għandek bżonn d-divorzju. Għax qatt ma ħassi, allura kont nitkellem fuq xi ħaġa, dak iż-żmien ma kontx mal-partner, ma kont naf li ma rridx niżżewweġ. Allura kont nitkellem fuq xi ħaġa għad-dritt ta' ħaddieħor. Mhux hekk. Imma issa meta nitkellem fuq l-eutanazja, hija dritt li naf li ma nixtieqx, imma naf xi darba ikolli bżonnu jien. Allura hemm aktar passjoni tgħidli hemm l-egoist.
Le, għax jaf ma neġiġ bżonnu, imma għanna nagħtu dritt ta' xatt li għażel, ma naqbilx miegħek ma tgħidli il-reliġjon m'għandix tidħol. Le, il-reliġjon għandha tidħol għad-deċiżjoni li jieħu dak l-individu. Ġrek jiena hemm xi ħadd li huwa marit serjament u qed ibati u hekk imma huwa kattoliku ħafna u ma jridx irid jibqa' jbati, għażla tiegħu nirrispetta. Le, mhux hekk. Imma li x'qed jagħmlu daw il-gruppi kattoliċi dejjem l-istess għall-setta, għas-setta huma ngħidlek. Imma darba mill-Knisja Kattolika involuta wkoll. Mhux qed jgħidulek isma' aħna l-insara u dejjem hekk jagħmlu, aħna kontra ħi. Inti jiddeċiedi meta titlaq Alla, mela allura inti ma tistax tagħmel eutanasja. Jekk tagħmel eutanasja jkun nope, I have no problem with that, jagħmlu li jridu. Il-Knisja Kattolika u l-Musulmani u s-setet Kristjani qed jgħidulek le jien Alla tiegħi jgħidli li hu jażel meta titlaq. Inti ma temminx l-istess Alla, okay, fair enough, ma tistax tagħmel eutanasja xorta. Bla sens. U tibda tara nies li nafhom u naf li mhumiex daqshekk konservattivi, naf nies li huma niftakarhom sew favur l-eutanasja. F'daqqa waħda jibdew jitkellmu totalment dawru d-diska. Mbagħad nibda ngħid ma ta' kif nafu tant jien naf kemm kien favur l-eutanasja, issa all out kontra. Mbagħad jibdew jgħidu li ma taf ma min għandu konsulenza dak. Taf ma min għandu job, taf min taħalsu, u tibda tinduna li. Ma nafx jekk rajtni fuq ta' John Malija. L-imbiċċa xrajt ta' soru. Kristu. Mbagħad argumentajt ma l-istess sori. Kristu għażel li ħodik it-triq, iddeċida li jmut. Imma fil-verità. Ekk ħanajdlek, it's a very deep argument. Għax Kristu kien destinat. Le, kien jaf li ħajmut, se tażel triq l-oħra. 100%, infatti ma tkien fuq salib Alla tiegħi li xtlaħtni. Mhux hekk. Fim? Imma qas nidħol fil-element reliġju, irridu jinterpretawha li l-iktar l-inħraqt x'in it-tabib x'ismu għaw. Soler beda jgħid xi sewda. Is-suwiċidju, mela dak u hemm tara kemm aħna pajjiż bla bajt. Il-liġi kriminali tajlek, min jinċita suwiċidju għat jagħmel reat kriminali. Dak kien qed jagħmel reat kriminali. U kitib anki fuq il-Facebook u għandi l-screenshots. Meta jien bniedem ngħidlek inti ma tafx għandek tagħmel jekk ma tħoġx lewtan mor għamel suwiċidju. Dak qed jagħmel reat kriminali. Jarrestawk jekk ma tmutx. Reat kriminali. Jekk ma tmutx imbagħad. Mela inti nsejt. Le. Inti ma il-liġ dajdek ma sax tinċita suwiċidju. Hemmhekk tagħmel suwiċidju? Le, mhux illegali li. Nsejt naqali. Jien ma nistax ninċita, ma nistax inġier, ma nistax inħajjar, ma nistax ngħin li xaħat jagħmel suwiċidju. Imma jien li xaħat ngħidu isma' m'hemmx is-suwiċidju, mur għamel suwiċidju, that's illegal. Għax ninċita. Issu hekk qed jagħmel, issa jekk inti għandek persuna li qed jgħid isma' jiena kontra l-eutanasja għax jien favur il-valuri tal-ħajja. Kif il-loss tiegħu mbagħad fl-istess nifs. Eżatt. Qed tgħid li m'għandek suwiċidju, ma tistax tagħmel suwiċidju fil-programm minnhom qal ikun hemm bniedem jagħmel sinjalu jitimgħuh. U jmut bil-ġu. Lalla Madonna. U dawn l-affarijiet kollha għandu dritt jemmen hekk. Jagħmel sinjal. Ma mhux ħajndaħallili kif il-loss tiegħi jiġi xi ħadd u Soler u Peppi li hu ħabib tiegħi anybody ma jgħiduli isma' għax is-soċjetà ġenerali ħajbat il-fqir u ħajbatu hekk. Taw jaħsbu, u di, ħanajdek, kiena jkolli l-opinjoni tijaj, jien voċifor fl-opinjoni tijaj, u ma tantx naħbija. Imma jien ma naħsibx li jien bil-fors nemmen, bil-fors u waħjar minn xtemmen int, nargumenta miegħek, immerik, niprofa nieħu raġun, imma jien ma noqgħodx ngħid jien Jeremy għandi dritt niddeċidi għal sajan. Xi ġifieri? Taw hekk, meta Peppi jgħid isma' għax is-suwiċid għaw l-eutanasja ħajbat il-fqir, jistaw naħsbu li l-fqar m'għandhomx moħħ biex jaħsbu jien sinjur allura jien favur l-eutanasja minn is-sinjur. Għax dil-argument li naħseb meta jkun qed jgħid xi ħaġa fuq tal-fqir u mhux fqir, ikunu jisu qed jgħid għax is-sinjur jekk fehmtu sew jista' jieħu l-aħjar kura, eċetera, allura l-eutanasja l-fqir għax ma jkollux flus għall-kura. Tkellimt ma' tabib għalli l-ebda kura
ma tista taffi u ġieħ qawwi bħal dak li kollhom. Aw mhux li ġieħ biss sajan. Jien pereżempju waħda mill-aktar kondizzjoni li nitwerwer minna mhijiex ta' ġieħ. U liġi kif ġejja ma tkoprinix kieku il-locked-in syndrome. Dik hija ħolma kera tiegħi. Bħalma jiena fil-familja tiegħi kien hemm nanti bid-demenzja jekk nkun bid-demenzja. Demenzja tbeżżan ħafna wkoll imma locked-in syndrome. Inti taqa' ġo koma. Ma tkunx tista' tiċċaqlaq. Ma tkunx tista' it-tobba laqqas ikunu jafu inti xawer jew le. Però issa jagħmlu ċerka u bil-brainwaves. Ostja aktarx tkun konxju. Tkun konxju. Għas nista' nimmaġna destin aktar ikraħ minn hekk li qiegħed mimdud laqqas issa nara għajnej jew naf x'qed jiġri. Rajthom ta' telepathy tapes? Le ma rajthomx. Issa nibatlek hemm waħda ta' telepathy tapes, u mbagħad nibatlek oħra fuq wieħed kien f'koma u kienet jikkomunika mal-partner tiegħu. Istja? Ejja, telepathically. Imma anki ejja nagħmlu mod veru qed tikkomunika telepathically ma' persuna oħra. Imma timmaġina t-tortur, imma m'intix moġuħ. Ġifieri li jgħidu sma l-eutanazja għal min hu moġuħ, mhux bil-forsi kunu ġieħ jien naf dalli 3 xhur ħajja. U minix moġuħ, imma la nista' nimxi. La nista' mmur it-toilet. La nista' illa man, that's torture. U jien Jeremy issa jaf. Ngħidlek, ngħidu barra minn fuq naħobbu ngħidu għal-Maltin għas-superstizzjużi ma ħanajda għax tant nibża minna. Imma immaġna jien niġi f'dak is-sitwazzjoni, jew ġieħ estrem, jew dbati estrema hekk. Jien naf illum il-ġurnata ngħid kieku nażel l-eutanazja. Naf niġi f'dak il-moment u nibża. U ma nagħmilix. U nibqa' mbagħti. Imma l-għażla għandha tkun hemm. U jien li jkun hemm l-għażla ittini ftit f'komfort. Allora ma sax nifhem di rezistenza u ħanajdlek men. Eżempju, il-klip raqduhom taħtes. Għajdli, ma raqqat inti għajfti ċorilu. Ma biex ma ħalluhom xibatu, għarrejt vera tkun fucking ibsa ħafna. Tortura kienet, jien l-ikbar problema li għandi, l-gilt li għandi, li misni raqqat l-ġimgħa qabel. Imma l-ved waqt it-tamani, u waqt għajdu le, u diħat fi, u bla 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 bla, u bat ħat second opinion għalli xitfidi għandak id-nixad dawn. U raqqatta d-dar, għajdlek men nistjaqa l-uġieħ laħassej dak inkredibli men nibki fuqa u dim il-vet jisni minn ġnun. Imma ħassejt li kelli nġor dak l-uġieħ biex jien ma tkomplix dbati il-kelba tiegħi. U mbagħad jien personali fuq innifsi qed jgħidu li ma nistax nieħu dik l-għażla le. Imma min ħajoħodha le jew joħodha Alla jew ġifieri men. Għalfejdi, anki kif nargumentaw fuq l-eutanazja, per eżempju, qed jgħidu għax il-kura paljattiva mhux tajba biżejjed. Innaqbel li titjieb il-kura paljattiva, gidbu għax qalu 10% biss hawn tal-mediċini gidba għax ħarġet anke fact-check tat-Times. Ara jnaqblu, intejbu l-kura paljattiva wkoll naqbel 100%. Ma xorta mhix biżejjed. Le mhux biżejjed. Mela, nistgħu naqblu ngħidu isma'. Aħna rridu naħdmu biex igonna l-aħjar kura paljattiva f'dal pajjiż jista' jkollna. Imma xorta għandna bżonn l-option tal-eutanazja. U għalfejn għandhom joqogħdu jifqgħu il-dik il-persuna li da tmut bil-blosti, bil-mediċini. Imma it's all bullshit. Għax daw in-nies li qed jgħidulna issa kemm hemm bżonn aħjar kura paljattiva u hekk. Kemm il-darba tkellmu fuq il-kura paljattiva fl-aħħar 5 snin? Semmi li minnhom xi ħadd minnhom minn daw pal Soler u hekk li llum qed jgħid kemm il-darba tkellmu daw pubblikament u qalu l-kura paljattiva hemm bżonn titjieb. Jekk isib li wieħed minnhom li x'ismu li jgħid li tgħid jara sentejn ilu tkellem. Inħallas dak kaxxa lagħa għax ma tkellmux. Iġġiba lura dik kaxxa lagħa. Ejwa li tlif tal-lum. Għax ma tkellmux. Allura, u hemm tibda tara l-qer tal-argumenti. Qed jużaw il-kura paljattiva, skuża biex jopponu l-eutanazja. Jien magħhom naqbel, jekk ġenwinament nemnu l-intejbu l-kura paljattiva naqbel magħkom all out jien. Imma m'hemmx, u xorta mhux biżejjed, il-pajjiżi li għandhom l-aħjar kura paljattiva fid-dinja xorta għandhom l-eutanazja legali u biex ma nitnejkux bin-nies. Anke fejn l-eutanazja available. It's very rare li xi ħadd jażilha. Mela, mawx ġifieri dal-mijiet kollha jkjujaw biex mhux veru. U dal-biża werru li xju. Ma rajt li ma pajjiż 98 kien hemm f'sena li jażlu l-eutanazja. Allura ħafna minn.
Ma naħsibx li ħafna, le. Jiena kun pajjiż jekk hemm l-eutanazja jew Svizzera li ma dawk 98 trid iżid in-nies li ġew minn barra. Għax inti dik oħra, jekk inti l-eutanazja ma sax tagħmilha Malta. Tista' tmur barra. Issa 20,000 tiġik biex tmur l-Svizzera. 20,000. Kien hemm dak id-DJ Italjan li mar l-Svizzera biex ħamla rajt ejwa rajt tal-ejjen. Immaġina, ejja ngħidu jien għandi 20,000. U nażel ngħid isma' jiena ma rridx ngħixek. U għandi 20,000 u mmurnom fuq. Imma jien xorta għalfej ħammur ġo pajjiż barrani fl-aħħar minut ta' ħajti, immut mhux imdawar bin-nies li nħobb. Immaġla Malta jien m'għandix tagħma aktar, irid immut imdawwar bin-nies li nħobb, kumdità f'post fejn nafu taf x'qed ngħidlek. Għalfejn ħanċaħdu dak id-dritt. U mhux ħanajt lilhom lilna x'kollha nistgħu niġu bżonna. U vera safe, vera għax il-tabib għalli min li ma taħdimx l-injection u jista' jgħidulna kemm il-darba ġran. Imma eżatt, di mill-li jidher tkun riqet u mbagħad jinġektjaw l-affarijiet biex. Le kif qed tiġi proposta Malta l-injection inti tjalilek innifsek. Istja. Jiġifieri mhux jiġi tabib u dik l-injection, litteralment ikollok il-plunger f'idejk u tażel int. Istja. Jiġu litteralment bekk voluntary euthanasia. Per eżempju, ma naqbilx li tabib li tmur kontra l-valuri tiegħu ikun hemm ġiel jgħinek. Jgħinek, eżatt. Imma wkoll tkellimt u ħajkun hemm opt-out, jiġri tabib li ma jemminx fiha jista' jgħidlek le ma nagħmilx. U ġib tabib ieħor. Dik il-Ġapan jagħmluha, meta jkunu ħajaqtlu jagħmlu conviction ta' xi ħadd ikun hemm 3 bottuni, 3 soldati u jafsuhom flimkien il-bottuni u ma jkunux jafu. Ismani, meta anke dik ilha dik anke meta jiffuċilhaw xi ħadd. Taf li qabel kienu joqtlu. Dak ikun hemm numru mill-bullets ikunu blank. Astja. Ħalli jint psikoloġikament ġo moħħok tajt mhux jintiltu. Mhux jintiltu. Imma di tal-eutanazja tbaqbaqni naqra jien. U tweġġani għax istja mhijiex. Hija bżonn, no. U ħanajdlek, l-argumenti kontra mhumiex ġenwini. Nħossejn ta' ħafna mhux ta' kulħadd. Għax hija fuq kontroll, nikkontrollaw l-istess nies jgħidu ħanna nagħmlu l-ħaxixa legali. U kontra, u mbagħad jibdew ħaltu l-eutanazja mal-abort, jien favur 2, imma totalment m'għandhomx jaqsmu xulxin. Mbagħad kienu kontra d-divorzju ħafna minnhom. Ħafna minnhom kienu kontra l-gay marriage u l-gay adoption u daw kull ħaġa li jisek tagħti dritt tal-għażla lil xi ħadd ikunu kontrija. Affarijiet li Ħlief nies li naf li kienu liberali sa ftit ilu f'daqqa waħda ma nafx jiġralhom saru ultra konservattivi. Jina, hemm ċertu affarijiet naħseb rridu jiġu normalized. Għax kif naqbad ngħidlek. Isna qed neqgħu lura fej dis-sistema aħna ngħixu ġol istess globu u suppost nilħu kompromess biex aħna ngħixu flimkien u ma niġġieldu dal-komedji. Aħna stja kollox jew kontra jew favur. Eżatt, ma tistax tkun hekk. Pereżempju jiena kont fuq programm u kien hemm di Miriam tal-Life Foundation. U bdiet targumenta, bdiet tgħidli isma' għax qed tgħidu d-batija ħażina, jiġifieri bniedem ġo wheelchair ġo għal-omru qed ħadd iddiskrimina kontrih għax il-liġi kif ġie dak ma jistax imur għall-eutanasja. Irid bil-fors kollu. U bdiet issemmi ħafna nies li qed ibagħtu fil-ħajja. U bdiet tgħid hekk sew dawk ma jistgħux imorru l-eutanasja u biss jiena tela jiġifieri inti tixtieq li tinfetaħ aktar? Qatt li le, ma rridx tinfetaħ aktar. Tela allura għalfejn tissemmi dawk. Jiġri jekk inti xi trid li tinfeta le li ma jagħmilha ħadd biex kulħadd ikun indaqs. Għax jien hemm każi li jiena xettiku li jkollhom l-għażla u nħossni skomdu ngħidha ta' ma jien naf bniedem li mhux kapaċi jieħu deċiżjoni m'għandu qatt jieħu deċiżjoni bħall-eutanasja. Eżatt. Hemm guidelines, però il-liġi proposta mill-gvern ristretta ħafna. Però jien nixtieq. Il-proċess idum xi 6 xhur minn għalija. Le, inti it-tabib irid jgħidlek m'għandekx aktar minn 6 xhur ħajja. Li ma naqbilx magħha. M'għandekx iktar minn 6 xhur ħajja. Għax ibda biex it-tabib ma jkalkulax. U jien hekk fadal li 8 xhur ħajja rrid nagħmel xarejjin fernu mbagħad napplika. Le, jekk inti għandek marda terminali u m'hemmx fejqan, għandek dritt tagħżel bl-ostja 6 xhur. Imma għamluha ristretta ħalli ma jkunx hemm tgergir minn għalihom għax taf kif inhu Malta jkun hemm min jopponi kollox. Imma pereżempju jien nixtieq statistika ma toħroġx aħna tabu. Min nies li jkommettu suwiċidju f'sena, kemm ikun hemm minnhom għandhom marda terminali? Ma nafux. Ma nafux, eżatt. Għax tabu ma nitkellmux fuqha.
Taf kemm naf nies jien li għamlu suwiċidju għax kellhom marda terminali. Jien darba kien hemm kien jaħdem miegħi. Kon nibża naqra minnu xin kelli 17 kon dan it-tifel tal-naw kien big boy kif fissat fuq il-futbol. Insomma, kon ma taf inti ssir ħbieb mbagħad. Dak kien bully, mhux bully kiesa, ma jibżax. Tlaqt minn da xogħol biddilt ix-xogħol għaddew snin kontili ma naraħ snin twal kontili ma naraħ. Naraħ fuq il-gazzetta minn missing person. Għadda kif jista' jkun misdab bil-mara, raġel sew, tad-daru. Għadda kif jista' jkun missing person. Mbagħad għaddew 3 ijiem, bdejt inċempi sabi għattalhom dak ta' bdew li ja. Mbagħad sabuh da mejjed taħt xi bridge x'imkien għamel suwiċidju. Mbagħad sir naf li kienet ġie diagnosed marda terminali, u mara għamel suwiċidju. U għatililu niġifieri da. Flok miet kif għandna l-ewwel imdawwar bil-familja tiegħu, imdawwar bil-imħabba marx imkien waħdu ħanajda kemm tweġġen bħall-annimal u għamel suwiċidju waħdu biex ma jwafqu ħadd. Hekk irridu aħna ġifieri dik favur il-ħajja li bniedem. Marħażin u baqa' ħaj u baqa' wheelchair jew xi ħaġa. Baqa' hemm taħt waħdu min jaf. Imma aħna u jekk soffrix wara li għamel dil-biċċa xogħol. Ġifieri aħna. Għalfejn għand bniedem għandu jgħaddi minn dak kollu. Fimt, imma skont soler dik alternattiva. Dik orrajt. Imma kien ħraq tajjen. Għasnati kasu to be fair. Dak għandu l-crowd tiegħu men. Toġobhom il-haircut tiegħu u ċuċċati li jgħid. U jgħodu sebu huma u dir-realtà qiegħda. Imma jien meta semmej dil-istorja di li qed ngħid, qabeż pereżempju li Van Grek Mintoff, l-istess jgħid li hu soċjalist imma konservattiv aktar baqgħet traħt tal-Papa. Għal, ħanibdew nilabu bl-emozzjonijiet. Tilab bl-emozzjonijiet. Ta' affarijiet ta' veru, men. Jekk qed jisimgħuni ma nafx kemm jarawk hekk, naf li jarawk fit-tul jarawk ħafna ma in one go ma nafx kemm jarawk nies. Però jien ngħidilhom hemm barra li kulħadd jew kważi kulħadd miss ma' xi traċedja bħal di. True story. Fimt, jew li xi ħabib li għamel suwiċidju jew u ngħidlek li hemm ċank kbir minnhom li kellhom mar terminali. Ma toħroġ dik id-dejt hemm kien. Le, ġieli qas il-bniedem stess ma jgħid xi jkollu, ġifieri. Le jien fuq da suġġett ostja l-ewwel darba li qed nitkellem għal xi ħaġa li nħoss tant passjoni għax inħoss tista' tolqot lili. Imma hemm fejn nirranġaw ġer, hemm fejn nirranġaw ħafna. F'dil-biċċa tax-xogħol f'kull qasam ġifieri biex Lef tal-eutanazja jiena naħseb li l-gvern għamla ristretta wisq għandha tinfeta aktar. Jien personal. Jien ma nemmen ta' 6 xhur ma nemmenx fiha pereżempju. Jien nemmen li jien pereżempju għandi dritt nagħmel testament issa li kien taqbad id-dimensja. Jien għandi dritt li nażel. Imma Nix tkun qed tagħmel, kollok tkun stkarriċ għall-familja meta jkollok id-dimensja. Dik l-inqas ħaġa jien men. Imma jiena naraħ egoiżmu. Dak l-argument. Jien naraħ egoiżmu li ħadd tiegħi mbagħad. Dik beżżani għax jiena aqqas irrid li nispiċċa nażel u nażel li nażel biex ma jarawni xekk il-familja. Jien nażel fuq x'inħoss jien għalija. Jekk hemm deċiżjoni li għandha tkun egoista, dritt tiegħek. Aktar minn li għandek id-dritt tkun egoist. F'dak il-moment għandek tqis interessi tiegħek l-ewwel, tiegħek it-tieni u tiegħek it-tielet. Għax di importanti d-deċiżjoni, daqs aktar minn kull deċiżjoni ħadd f'ħajtek. Imma ejja nassumu li jien taqbadni d-dimensja li jista' jkun. Kif ħanispiċċa ma niftakar xejn ħankun ta' skariċċa li għax daw mhux qed jaraw il-bniedem li kienu jafu, qed jaraw. Jien għalija jista' jsir l-argument li d-dimensja se termina lin-nies. Ma għalija termina lin-nies. So għax inti daqshekk spiċċajtu. Inti ġast qiegħed hemmhekk, ġismek jieħu nnifs. Għala kultant tagħmel xi moviment jew xi ħaġa ma Però għandek san xi tweġġan mhux kultant nagħmilha jien ġur mhux qed nitfa' it-tort fuq ħafna. Qed inġorr naqra jien ukoll. Li aħna suġġett meta niddibattuh nargumentaw wisna jien hekk għax nemmen fiha u hekku. Ek nemmen fiha jien. Imma xi kultant fl-argumenti li nużaw istja jisna ninsew kemm hemm nies li tibatu men. Le, ovvjament, għax meta jiena tzijiet tiegħi u hekk kienu jmorru jaraw in-nanna jien mort nara darba u kif rajta men ma rridx niftakarek men. Dakin imbagħad ġiet il-COVID, ġifieri u ma dakxu ma rajniex iżjed.
Imma ma rridx niftakar xi ħadd li nkun inħobb u jispiċċa hekk men. Ħana li kien darba morti dej missieri, sejna taf kif mit missieri bil-Covid ma stajtx inkonde. Imma qabel kien għadu ġifieri qabel il-Covid kien joħroġ waħdu bil-karozza. Missier kien indipendenti ħafna ġifieri, sakemm kellu 75 sakemm faqat il-Covid kien indipendenti mhux jixtru waħdu. U darba rrid iġib xi ħaġa minn fejn rasu kellu komodina żgħira ftaħt. U nsib kellu xi ħaġa li xeba pilloli biex f'każ li jimrat termi jagħmel suċidju, missieri ostja. Ostja. Għadatlu xill-ostja li ma rinrit imbati, ma kellu xejn ta' ġifieri. Imma kienet biża tiegħu li xi darba jispiċċa f'sitwazzjoni fejn ma jkunx jiflaħ. Ma jkunx jiflaħ, mhux hekk. Ħafna nies hekk jien nikkonsidrak kieku jkolli ċertu skomdità fil-ħajja. Mhux ovvja. U ma jkunx għaważ l-oħra. Mhux ovvja, jiena qed ta' fuq ta' ġol, no, jiena jekk nkun diagnosed marda terminali, orajt ħatillu bulli tgħidlek, imma thinking about it men mill-loġieħ ibeselu. Jien ngħidlek 99% nażel li nitlaq. Però dak il-ħin tkun taf għax moħħok dak il-ħin ikun qed jaħseb. Nażel xi ħaġa li tkun fan kieku. Xi stant. Ma s-sex ta' dak il-ħin nemmen li għandek tingħata counseling u psychological support biex tuħla ħajja deċiżjoni minna. Kemm għandna suġġett dwejja sieri. Ej. Għalhekk qed lek mbagħad nkunu oħra. Bdejna mill-politika. Le ma di xtaqt nitkellem għamjak għax nitkellem ma' ħafna nies jgħidu li xli l-eutanazja mhux tajba. Ma daw kif taqbad fehmu min-nies isma' jiena qorejt għalik mhix tajba. Imma għandek l-għażla. Jiena nixtieq li tkun għalija. Allura xiex m'għandix tkun hemm. Għandek l-għażla. Jien ma naqbilx li xi ħadd xi darba qatt jiġi mġiel da. Kulħadd jażel hu. X'kont se ngħidlek? Id-dinja tal-paranormal, il-nom li nitkellmu nara. Xi xarilu ħsibt fik. Kont għaddej bil-kelba. U raħġiet hemm naqra djar antiki abbandonati. U għaddej qudiem dar. U nisma' minn ġo fiha xebajjat. Mitfija dlam ċappa. Għattillalla Madonna, malu għadi nisma' lajjat hekk jisu party nies jiċċelebraw. U għal-moment għatt il-istjajn. Indur il-dawra bil-kelba. Ara kien hemm party fit-triq ta' wara u tiskanta l-ħoss kif kienet joħroġ minn taħt il-bib ta' dik id-dar abbandonata. Astja, ara kif imbagħad tinħoloq storja kieku. Mela kif tinħoloq storja stja. Ikun hemm ta' dawn l-affarijiet li ħafna nies jekk inti ma tkunx kurjuż taf tfaqqaħhom u tajt paranormali. Taċ-ċimiterju kont għatielek jien. Dak meta tkun tiżar konna nagħmlu ħafna avventuri ta' bis ċimiterju, sansu siedek id-dar, dejjem tipprova tiskopri xi ħaġa qatt ma. U darba qegħdin hemm insertajt fejn qod illum il-ġurnata stja. Triq ġifieri u ftit il-bot, ftit veru konna qegħdin grupp ta' ġuventurek, nitkellmu ta' min titkellem fuq il-ghost konna nitu pjaċir. U bdejna naraw fiċ-ċimiterju ġo kripta minnhom dawk li it-tombs bdiet toħroġ dawl minn ġo fiha. U bdejna ngħidu aħna naraw sew, litteralment jisu xi ħadd minn ġo fiha minn ġo taf kif ikunu daw id-djar kollhom il-bib ta' ħġieġ. U morna l-għada u l-istess. U bdejna ngħidu ostja naħseb paranormali u biżna bil-lejl iċ-ċimiterju mhux suppost. U bqajna mixin u sibnija, taf x'kienet men? Ir-reflection tal-headlamps istja tal-karozzi fit-triq ta' wara. Illa. Dik it-tera taċ-ċimiterju fuq wara taħalluha fejn mill-fabriki minn hemm istja. Bdettew jirriflettu u tidher faċċata. Faċċata, illa. Fem, imma kif dejjem ngħidu ma mhux kollox tista' tispjega. Xi darba ejja magħna meta nagħmlu C5. C5 xi tkun ta' recordings? Le, nintafaw ninġamaw grupp l-ħalli konna 40 jew 45. Kemm konna Mirko? Ejja, kemm konna Mirko? 45. Ma naħdulhomx fi? Ma nitolbulkomx 10%? U x'tagħmlu huma? Nagħmlu tip ta' meditations, Kit għallu li jitfa'. Kit ilu ma nara. Ħabib tagħna jitfa' it-towns hemmhekk u timxi skont il-recording li jibda jgħidlek u hekk timmedita
U insomma. Kemm minn fan tal-meditazzjoni. Ismani, kont skeptika d-doluri, taħdem. Ma xtoqt għadu zira ħar Krishna u hekk. Le, tik per eżempju tibda l-ek inti jett f'dal-kontinent u hekk tibda timmedita u hekk u tibda sejja il-UFOs. Għal-bqal aħħar waħda li għamilni konna jena u ġerad konna din il-bot mill-grupp, jiġifieri, u bdejt nara għalla flash waħda. Kont jett fil-karozza, ħreġ minn ġo karozza, u bat miexi jekk, u kien hemm ġerad bil-kelb. U reġat faqqat. Gerald Fenek tal-Kowl. Gerald ħabib jorti ta' 302 Motors insellim l minnaw. U rajta t-tini darba, għatlu rajta għalli minn iċċert, un bat bum, reġat faqqat. 6 darbit minn, flash. Ġo l-istess post. Ara kem jien għandi għarja, taf li nisti daw l-affari, per esempio, nimmedita u għek, nisti naħseb. U le, nkunu grupp fid-dlam, ħat maħajrak timmedita. Asjar fuk. Istja ma namela għek, xina kurjus. Ne, ejja, vera, ta' l-organizzaw li jmiss. Per esempio, mrux semmani recording xaħat, da għandu xie apparati, morru fej l-oqbra. Oh, veru beda jinstama jisustja leħene. Ħanajlek. Diffiċli. Kif ħanajlek, inti tisma xeba teċtix. U tamel kliem inti, imma probabli kif dejjem għandna l-moħ li jixtieq jisma. Illum il-ġurnata sirt nara daw l-affarijiet ta' li l-electronic voice boxi wara di. Il-fenomenu ma jaħdimx hekk. Il-fenomenu jidillek meta jritu. Jaħdem b'mod stramp, juża l-odda kollha li għandu. Jiena jien tal-ħolm dik kważi. Il-lucid dreams? Jien għandi, u semmejtek l-aħħar darba, u palissa nerġa' d-dej minna. Lucid dreams. Jien naħlom f'ċertu postijiet. Imma jisni kontem, ġveri jien għandu ħolm ġo moħħi li huwa ċar ta' postijiet. L-ħlomtom ma tkun tifek li 7 snin, u ma postijiet ma jeżistux. Taħseb li ma jeżistux? Le, ma naħsibx li jeżistu. Jien għamilt out of body experience, fittixt il-postu sibtu. Ma tantu ma. Ekket nejlek. Emmen Forsi postijiet. ta' remote viewing u ma taf. Emmen postijiet ma jisix kun reali, għax hemm affarijiet li ma jeżistux. Ma fej taf. Għajjen naf. Forsi jett tagħmel out of body experience u ma taf. Per eżempju, tal-bieraħ kon ġodar, ila abbandonata żmien imma b'xi mod spiċċat tiegħi. U bdejt nara. Il-ħolma rajt inti. Il-ħolma, u bdejt nara l-paranormali, naf li kien hemm xi ruħ. Dakax konġejt inta għamil. Ma ħanajdek sajad. ġo moħħi dawk il-postijiet minn kelli huma mhumiex postijiet veru x'kif ngħidlek ikun hemm affarijiet li mhumiex reali. Tant huma postijiet li jġibu li komfort u li nħossom parti minni. U ibsa tispjegata. Jien naf. Hemm ħolma ta' post partikolari, ħlom dbieħ meta kelli xi 5 snin. Għad fittix fuq l-internet. Fittix imma stjax huma postijiet strambi, huma postijiet surreali, mhumiex reali. Imma ġo moħħi son postijiet li esperjenzajt in real life. Għat ma smajċej xie liħna jew klim jew ħaġa ħara xejn. Jien nkun ġo dal-postijiet u tant inkun huma postijiet naqra gloomy, naqra scary, fis-sens ġiri kif ngħidlek jew xi dungeons taħċi. Imma tant ostjan ħosni ħoma. Jibsa nispjega, Ġiri anki nisma li l-nifsi u naf li mhux nispjega tajjeb. Ġiri provajta out of body experience. Li għat ma provajta. Provaħħa. Imma daw jinnaf. Provaħħom, ġero, bateja kellimni. Imma x'tibux tagħmel biex kollok out of body experience? Fil-bidu kien ġi Kevin u hekk Kevin Falson. U insomma u bada li għamel dil-out of body experience u bat provata għanali so Keith, kienu għamlu event ta' għali u għanali skwazi l-nexxiela. Umbat il-nexxielu Keith, umbat għettillassi diret niprofa għamen. Jek dak il-nexxielu, liħor il-nexxielu, umbat bdejt nintaqa ma' nis li tiġrilom. ħafna qabel nitqajt ma' xatti għolli għolli li inkunet nara l-mara da taħsel il-platti u hekk. U għatħan niprofa għamen. Alla taħdem, Pero ma jirnexxilix namela kien bit-tons namela. Ġifri nisma' daw il-binaural tunes, il-hemisync biex jissinkronizza li. Ma x'tagħmel toħroġ tara ġismek. L-ewwel 3 darbit ejwa men. L-ewwel 3 darbit noħroġ u nara l-qara hekk.
Minn taħt x'ismu. Mhux tara ġismek sew ma. Mela, qed nara niri, ġo sodda, qed nara l-qara hekk għax jiena ntella. Veru? Jiena isma' jiena jekk tiġri li. Tifrikja. Le, Jekk ma tkunx taf. Le, ma jekk. Jiena għamilt induced ukoll frikjajt. Aħseb wara tiġrilek. Hekk. Kim tifrikja eżiet. Tossejn, la ħeddiela qatt ma ġrali dik li Ma ħeddiela hemm ċertu affarijiet, pereżempju tal-ħeddiela jiena ġratli u kont ħalt l-isptar. Għax kelli il-gall. Kemmi tal-biża jekk tiġri. Kelli l-gall bladder bil-ġebla u l-istess effett tal-ħeddiela. L-istess, ma tkunx tista' tqum, ma tkunx tista' titkellem xejn. Dik tal-biża qatt ma ġratli. Jien l-aktar ħaġa nista' ngħid li ġratli li hija paranormali ma mhijiex meta ġejt hypnotized. Jiena ġejt hypnotized. Paul McKenna, għed minn aktar hypnotist famużi, kien hemm show l-Ingilterra u jien kon naf li tiġri hypnotist, ma kon naħseb li naqra bullshit. Anki kon naħseb li bullshit. U da kien hemm da kbir ħafna superstar l-Ingilterra. Malti kienu jġibu l-Alan Bates, laqqas jibna ma da pala fama l-Ingilterra. U kont jgħatem fl-udjenza jien u għamlinna xi ħaġa. U namlu idejnek u bada jikonvinċina l-ewweldja najdejna. Għalissa minn araw tistawx tħolluhom u jien ma stajċek. Mux ma stajċ, jistima riċ, men. Mux ma stajċ, jistima riċ taf xiri najdlek. Ma nafx għadġejt hypnotized. Ġejt hypnotized u bikkieni, Kristu. Insomma, da, nizel da għizin kun ċari da, sallajn. Da, nizel u tella 8 minna minn dawk il-nis kolla. Jien kont holiday moħti u tella lili. Men, iċċuċċati li għamilt. Għat najdlek. Memx video ta' l-sfint il-bale. Vera, Sfint il-bale, u għamilt ħafna ċuċati, veri. Kont bħal ħabib tal. Tassew jisiman xeko. Umbat, li ġara. Pero jien kon naf xet namen. Kon taf, jien ġast li kelli, li tant dejn nogost, xu wara bitċajja, u oħra jraqdek, jgħidek stib, tant kont nogost li norqot li dejn il-relaxja ma ta' jgħamil eli. Li kont li jasnamel kol ma jgħid li basta jraqqadni mbagħad for that reward. U mbagħad spiċċa show kien sa tajjon off. Ostja żomm naqra, iġifieri, inti din il-biċċa xogħol li kienet x'inhielek biex torqod, dik kienet isa dik kienet sabiħa. Ostja. Jien għandi love affair mal-ħolm u mal-irqat. Sinċerament għandi love affair. Jiena l-ħolm nħobbu ħafna, anki meta jkun ta' dwejja, imma jiena l-ħolm part integrali ta' ħajti. Għastemmen daw il-postijiet li qed insemmilek. Insomma, mbagħad jiena lija show jisu da 20 minuta. Fil-fatt kien dam sa tajjon offs. Lalla. Mbagħad beda jsaqsina, jisma' x'ħassejna, u kulħadd ħadd ma jiftakar xejn. U inti tiftakar imma? Għatlu jinn niftakar, għatlu s-fint il-balle, għek, għalli bel-għalfej bdejta u spiegajtlu għalli ħanajndek. U għem xaħġa nsejt xajdula, partial induced hypnosis, insġa għanda xie jisem tekniku, għalli dik ija, għalli jint kont hypnotized, imma mux totally under. Għalli għax tkun resistejta ftit inti, għalli imma tiġri. Imma mux kullħat jistajġi hypnotized. Jien jisni xtaqt. Dik mux oħra kif ħatkun taf l-bniedem huwa hypnotized? Fimni, jena u ma jgħidulek li minnu hypnotized ma jagħmilx affarijiet li veru ma jridx jagħmel, u naħseb dik veru x'da fl-intervall kien hemm moħħti tgħid kemm daħqet bija. Da u jniżlek għal break. U jgħidlek tista' tinżel, inti tkun għadek hypnotized, int minn għalik le. U kulħadd beda jagħti trik lil kulħadd. Per eżempju, kien hemm wieħed taħkot u libsu dak. Allu sinti minn għalik li erwin u għot għamelek l-nisa. U dan niżel qalbri, laqqas jaf li hypnotize u kull marra tiġi bidem l-lek. U kulħadd jitħabih u li kien għalli inti. Għalli kull meta jgħaddi raġel minn warajk ħataħseb li qabadlek sormok. Unżilt, men. U tant kont irrabjat. Brabja kbira, Inżilt tal-ġlied, men. L-nies bdew literalment bdejt imħares bl-ikra lejkurat jisuħu ċan, sejja, għedha kitti.
U tant irrabjajt. Is-sinti mhux hekk. Tant irrabjajt. Ostja. Li meta tella għall-najtila wara, ostja ma tlajtlux, men. Tant kont irrabjat. Mbagħad għal the guy from Malta u beda jiffittali u tlajt. U ostja, ġveri, ma naħsebx li xi ħaġa li ddejqek, ma naħsebx li jista' jġalek tagħmilha għax jien qed ngħidlek kelli rabja. U mnalli rġajt tlajt għax għal bajt irrabjat. Għax hu mbagħad wara x-show jgħidlek issa tħossok relaxed aktar mill-qatt ħassi. U tagħmel jumej, men. Issa jekk ikun hemm xi ħadd. Tal-ostja tagħmel jumej veru ferħan. Issa hekk eżempju xi ħadd jiġi hypnotized biżbal. Mdu mhux ħajkun jaf. Ma nafx, men. Dika hija fucking stramba x'taħħel darba bdejt nara xi ħaġa li ikun hemm min jiġi hypnotized biżbal. Fimtaw ma. Imma ġew fuq television, men, ma nafx istja. Ġejt hypnotized, mela. Imma għalli għaxu bdejt li murġo l-iktar post li tħossok ek, relax u dan u ek u kont kważi tlaqt ġifieri biex bdejt li tlattaraċ u ek, issa ħanżlu taraċ. Palissa Delija u Alex Borch jippruvaw jihipnotizzaw l-tesserati nazzjonalisti biex jivvotawlhom. Din naħseb tkun baqala biex toħroġ din ma naħseb min jafħaj. Nkunu nafu daj, nkunu nafu minn hemm. Nilagħbhom ħatra Pepsi Max. Ħajtla. Ħanajlek men nistja ma nafx xejn. Il-min taħseb ġie. Is-surveys juru li Alex Borch ma naħseb Delija il-kampanji li qed juża li hija ostila ħafna li Alex mhux billi qed ngħidu ħbieb. Jien naħseb ostja Delija joħda. Astja. Jien hekk ngħid. Palissa Delija għaw Alex Borch aktar popolari, imma l-fatt li Delija jibbekkjaw dawk in-nies li kienu tajruh. Issa qegħdin miegħu dawk, u kontra Alex. U li hemm da Delija li tgħidlu kulħadd li Alex ma żammx il-kelma u hekk daw l-affarijiet. Jien ostja ngħid Delija jerbaħ jerġa'. Taħseb li jiġbruna għanies lura? Le, ma nix fiduċjuż bħalissa le. Men, taħseb naqra, x'jistgħu joffru differenti. Tkellimna inti għattax fuq l-akkużi, tkellimna fuq l-akkużi, Delija huwa suġġett għall-inkjesta maġisterjali għadha għaddejja, qatt ma nafux li nqatet. Ta' meta David Take akkużaħ li ħal flus mant Jurgen Fenek biex ma jitlax David Kaza. Kulħadd tinsija, Delija sa fejna fina du suġġett għall-inkjesta maġisterjali. Għal nies imdejqim l-iżvilupp, Alex Borch jivvota favur il-niżrija ta' Xambre. U kieku qatt semma żviluppatur jekk irid kien żviluppatur. Allura ma naħsibx li ħajoffru xi ħaġa biżżejjed differenti mill-Labor. Mill-ħażin tal-Labor. Inti tittara. Jien hu biex nitkellem jekk għax tikritikom it-tnej. L-affarijiet li dejqu n-nies mill-Labor ma naħsibx li bħalissa il-PN għandux interessi jsolvihom. Dik. U hemm fattur interessanti ħafna li jiena tinsegwih. Nies extreme right bħal tal-Imperium Ewropa u hekk qed jiġru magħhom ostja. Kif jiġru magħhom? Pereżempju, meta Delija martja fan-nomina, kien hemm bniedem li xeba jitkellem fil-meetings tal-Imperium Ewropa kien hemm. U jiena ħarixni kritika l-Delija u għadt isma' da komdu bi bniedem extreme right. Isu għax dala kien hemm sinjalla għallu Delija int kont taf xi ħajt fan-nomina Delija. Ma dak kien jaf x'kien hemm. U mbagħad ostja tellaw l-ritratt batuli ta' Alex Borch. U l-istess persuna jgħatek wara ostja. U interessanti għax il-PN waħda mill-fatturi li jaf juża hija li jmurlek far-right, ġifieri. Hemmhekk naħseb jekkedda lill-Labor, immaġina jien totalment kontra l-far-right, imma immaġina l-PN jaqbad ir-retorika populista, razzista, ma tistax tgħid il-PN fil-fejn jmur ħadd ma jaf. Biex jimxu l-qudiem bħall-Imperju Ewropa jridu jibdu t-tattika kollha. L-Imperju? U l-għax jimxu qudiem l-Imperju għandhom wieħed tal-qas. L-ewwel kellu naqra karizma u entertaining għax kieku tinjora l-niżrijiet li kien jgħid kif jgħidhom daħek. Imma li hemm issa. Unfem, Dennis. Nafu ftit. Għaz għandu nofs il-karizma ma l-istess idejat apparti li qatt ma fimt kif tista' tgħid li inti kontra l-barranin u favur Maltin u jkollok il-partner barranin.
qatt ma fimta dik, qatt mi ħanifhimha. Kont saqsejtu fuqha għalli għax aħna favur l-Europids. Jiġifieri jekk jiġu innaf miljun Slav, all right. Mhux xorta l-istess problema jħolqu lil Malta. Mbagħad benem tidħol ir-razziżmu. Jiena favur l-immigranti li jiġu għaw Malta li jiġu bissew. Jien nismani. Ma jekk jiġu bid-dajsa hekk, nibbatuhom lura. Ma ismani. Nibbatuhom ġo post fej jistgħu joħorġu. Mhux daqshekk faċli. Mela ibda biex. Dal-argument kien jintuża meta kienu jiġu bid-dajsa. U konna ngħidu daw illegali, mhux jiġu bissew. Allura għandna nibbatuhom lura. Ibda biex min jiġi bid-dajsa jista' jkun li legalment għandu dritt ikun hawn. Għax hekk hu jipprova li hu refuġġat, mhux billi ma ġiex bissew, dak għandu dritt legali. Refuġġat all right, imma. Emmenti kull min jiġi bid-dajsa, mhux kollha jkun refuġġati. Le. Allura ma stax taqbad tibgħat igurat. Issa li kieku tiġi dajsa u minn 20 ninduna li hemm 10 mhumiex ġenwini iwa, nibgħathom lura. Il-mistoqsija fejn ħadd tibgħathom lura. Hemm qiegħda dejjem, mhux hekk. Għax intik ma dax minn fejn ġie dak fejn ħadd ibagħtu. Ismani, vera ma jaħsbux daw. Imma insa, għax ħanajdek, ta' dajsa kemm għadhom jiġu dajjes. Daw vera ma jaħsbux, daw kif jaqsmu ċad. Għax jiena tkellimt ma' immigranti. Sawax darba kont għanħu intervju l-immigrant li qasam id-desert darbtej. Darbtej, mhux darba darbtej. Daw kif jaqsmu ċad, hemm riskju li jaqbduhom daw il-merċenari u jitfawhom skjavi, jekk ma jbijawhom xall-organi wkoll. U ma jaqsmu d-desert. Kien hemm każ għallhom sennewni hawn ħammur u ħallihom hemm mietu kollha bil-ġuħ. Imma ejja nagħmlu tal-grazzja tal-argument li naqbel miegħek u ngħidu isma' min irid jiġi basta bissew. Jew kellha jituhom bħal jinnaf japplikaw biex jiġu bissew, mhux. All right. Tajjeb, ejja nagħmlu naqblu. Hemm ċertu grey areas ma naqbilx miegħek għax jien refuġġat jiġi kif jiġi għandu dritt jiġi. Ma nsi għadi. Inti dar refuġġat ġi. Insi għadi, dettal zaħir dak. Dettal zaħir saħir. Xinu dettal? Parki għalissa. Issa hija li ġasta nispjegalek għal xieġej. Mela aħna ma kienu jiġu bid-dajsa. L-argument kien, aħna m'aħniex razzisti. Aħna niddejqu għax dawet jiġu ma nafux minn fejn ġejjin. Appuntu. Ma nafux history għandhom. Eżatt, dik illum l-istess nies għandhom problemi kbar minn ġib issew għax l-istess nies illum jeqrdu lek kontra l-Indjani u jeqrdu lek kontra n-nies tan-Nepal għax x'inhu sew? Is-sew huwa dak li jiddeċidi l-gvern hekk. Sa ftit ilu sa 10 sin ilu bniedem li jkun barrani biex jiġi jaħdem Malta kien hemm skrutinju, irrid ikun hemm ġob li m'applikali ħadd u għandu. Illum il-ġurnata l-bibien miftuħin għan-nies bissew issa bl-argumenti tiegħek. Għandek raġun 100%, jiena ġibt wieħed bir-reklut. Morinix il-history tiegħu, il-mental history tiegħu, mhux qed niġġudika l-ħadd. Imma da apparentement ma rridx jieħu iżjed il-di li kienet jieħu il-mediċina u għabat jikkawża l-problemi fuq ix-xogħol. Kellhom waqfu. Ma kok Malta mhux l-istess kont nagħmel. L-istess kont nagħmel, imma l-iżball li għamilt li ma ċċekkjax l-affarijiet sewwa jien. Tini ċans. Tajtu ċans, battu antipsikjatra, ġifieri, tajtu miljun ċans dal-bniedem biex jirranġa biex ma nitilqux. Fimtax mhux sewwa tkeċċieħ fuq dal. Imma jien ma naqrax l-arbi u jiena għandi ħaddiema barranin. Kif raħ, ġifieri, ħabib ieħor da kollega tiegħi li jaħdem miegħi, kif ara l-karta baqa' xxukkjat għalli da kif hija taw. Ħan nistaqsik mela fuq li qed tajt inti għad li għandek il-ħaddiema barranin. Eżatt. L għandek il-ħaddiema barranin. Nitrattom l-istess, ħallasom l-istess. M'għandix dubju. Kollox l-istess. M'għandix dubju minnek. Imma nassumi li l-ħaddiema barranin li għandek qegħdin hawn bissew. Bissew, ovvjament. U ġewwa bil-permess. Mhux hekk? Ma jsofrux razziżmu fit-toroq. Jisofru, ma jisofrux razzizmu żgħar. Mela mhux il-kwistjoni li ġew bissew jew le. Imma le, jisofru razzizmu, xorta ħajsofru razzizmu. All right? Mela mhux l-argument għax ma ġewx bissew. Il-problema qiegħda il-culture difference.
Hemmhekk isofru r-razziżmu di. M'għadhomx isofru r-razziżmu ħabba l-kurur tal-ġilda. Isofru, ħanajdek għalfej. Culture difference. Ħanajdek għalfej isofru ħabba l-kulur tal-ġilda. Ma nafx, jien m'għandix jew għax ġibt kulħadd normalizzat ħmiegħi. Iġifieri inti tgħidli l-Maltin il-kultura Afrikana jew Arbija naraw il-kultura Arbija sal-istess lingwa tagħna jitkellmu Anke li kell l-istess tisir insajru. Imma aħna lill-Arab ma rridux nitħaltu magħhom għax kulturalment differenti allura ħin kollu ngħiru u nattakaw hekk. Kuljum mhux Arbi kassar Però mbagħad is-Serbi dak ma tismax tajjir fuqhom. Kulturalment l-istess aħna s-Serbi. Lanqas xejn. Assolutament differenti kulturalment kieku tajdi aħna u l-isqallin nifhimx kulturalment simili ħafna. Imma ma tismax l-attakki fuq il-komunità Serba li tisma' fuq il-komunità Arbija jew il-komunità Indjana. Il-problema dawn meta inti ma tkunx tifhem il-mindset. Le, because it's racism. Mhux kultura ħanajdlek. Kieku aħna l-Maltin nafu li inti tiġġib il-barranin. Timpjegom biex jisawtu l-Maltin. Tquma fil-pajis. Jien qed inġib il-barranin biex jisawtu l-Maltin. Tquma. Jien kelli wieħed ukoll. Uġibli din. Jien kelli wieħed Malti. M'għadux miegħi fuq dal-affarijiet jiġifieri minnu dominanti. Bejkux il-Malti jew il-barrani. Kont naqabdu xi ħaġa ġifieri li kien jagħmilha qabel ma ġie l-barrani u kien jgħid li qabad il-dak. Qabad il-dak. Le, ma. Li kiek, mela aħna. Kont ngħidlu, ma nissal naqaslek il-paga. Biex nħallsek ma ħanajdlek biex qabad il-dak. Ara xiex ġej. Mela, ikun hemm iswed jew Arbi u jgħid xi ċuċata fuq it-TikTok. ċuċata li taħraqni, xi kultant għax ikun hemm minnhom jgħidu. U kulħadd jgħajjarhom u joffendihom u teddit u go back to your country u hekk. U ngħid isma' da għal ċuċata mela tjajruh mhux neċessarjament mhux teddit u hekk, imma ħaqqu mena x'qal ċuċata. Mhux hekk. Però mbagħad l-istess rabja li nuru meta Afrikan jgħid xi ċuċata jew Afrikan ikun rieqed fuq bank. Li kieku ngħidlek li hawn barranin inġibuhom nimpjegawhom hawnhekk biex insawtu n-nies. Xi tkun reazzjoni tiegħek? Għax tiġri. Tiġri, ġifieri ngħidlek. U missejt ma' każi ta' ġifieri li hawn barranin impjegati Malta qed ta' parsi cleaners. Però xogħolhom bouncers isawtu lin-nies. Bouncers isawtu lin-nies. Kemm tisma' rabja fuqhom? Ma tismax rabja. Għalfej. Kieku iswed ġiegħu biex joqgħod isawwat lin-nies, il-alla x'jagħmlu. Jiġbruh mal-logħ. Imma x'daw kollha Serbi u Kroati u Taf u Bojot u ħadd ma jitkellem minn. Anzi, meta daw il-bouncers isawtu lil xaħat inkluż Malti, tisma' n-nies min jaf x'għamel mhux li sinjal li tkessaħ u jabżu għalihom. Ara kemm mhix razzista, ġifieri. Rich razzista u cowardice. Aħna, pereżempju, nattakaw lill-Indjani. L-Indjani ma ġewx bid-dajsa. L-Indjani qegħdin Malta għax il-gvern ta' permess lill-employers iġibuhom. Mhux hekk. Tallimt ħaġa wkoll fuq l-Indjani minn fejn huma ġejjin. U l-Indja kbar mill-Ewropa ma nafx kemm il-darba. Imma aħna timbraw għalfejn timbraw kollha l-istess ħabba l-kur tal-ġilda. U m'hemmx Indjan, u m'hemmx Pakistan, u m'hemmx Nepal. Meta pereżempju titkellem ma' wieħed li border ma' pajjiż għandu kultura letteralment differenti. U bejniethom ma jifmux il-xurxin. Li ma nafx kemm hemm lingwi u Insieħbi ħaddem Indjan. Kattoliku ferventi. Imma ġo moħħ il-Maltin. L-Indjan mela Hindu. Jew Musulman. Imma insomma. Imma tafx irid ngħidlek. Preferi Hindu mill-Kristjan Indjan. Mont mentali. Tifersew ħafna da. Le, jien għandi wieħed Indjan Kristjan jaħdem jew tnejn tal-Hindu. Sejt minn fejn hu r-reġjun. Ma għandekx ċans ġifieri minn daw l-antejka, Da, per eżempju, għalli, bada jgħidli, jien nħobb li kien Indjan ħafna, ma jien vegetarian. U da għalli ristorant jagħmel li kell Indjan Malta, tar-reġjun tiegħi. Għatlhom morru jien, għallu fittixt il-menju, kollox laħam. Kollox laħam. Għax differenti, għax mhux fimt li kien restorant Hindu, imma li qed ngħidlek
l-argumenti kollha, hemm l-argumenti leġittimi. Per eżempju, jekk Malta tiflaħ 500 ruħ, kif ħandaħħal 1000? Dak argument leġittimu. Jekk jiena ħanibqa' nżid bil-barranin, l-infrastruttura, il-flets, id-dranaġġ, kif iridu jifilħu? Daw kollha argumenti leġittimi. Jiġifieri nista' nopponi li jibqgħu ġenien barranin, per eżempju, għax qed inżommu l-paga baxxa. Dak kollha argumenti. U ma m'ebda razzizmu fihom dawn l-argumenti, ċili nagħmelhom jien. Imma jiġer opposition. Di problema oħra di tal-pagi, sawa? Taħseb li l-pagi li għedin li għanna bħalissa jirriflettu il-prezzijiet tal-proprjetà? Le, ċbajna, għatta fuq il-wan, jimmort fuq il-wan u għattilu. Xġara, il-Malti, il-Malti kif tala l-Labor u għek, dak, il-bini bazajna kollox fuq il-bini u komplejna nafsu fuq il-bini. Splodiet. Ġealija, mela. Issa xħajġrinna? Mela, ħana dal-puntu naqliblek fuq il-bini. Mela, il-maġġoranza assoluta tal-kritika ma lej il-barranin ma tkunx ibbażata fuq daw l-argumenti fatwali, long-term plan, management, kif għat manager l-popolazzjoni, taħlit ta' kultura, dak suppost jiġi managed ukoll. Aħna nattakkaw grupp minn daw il-barranin purament għax ikunu ġejjin minn fejn ikunu ġejjin. L-istess persuna li għajdlek Indjan mawx postu Malta għax mawx spazju u għalit il-kera ħabba fihom hekk u bat ikun. Poġġu t-Mukrena, per eżempju, li wkoll kulturalment m'għandhomx jaqsmu mal-Maltin ta'. Eżempju, mela allura hemm ixxu ta' razziżmu. Mhux hekk. Għax jien jekk jien ninkwieta kontra l-barranin għax hawnwis. Ikunaw 1000 Indjan u 1000 Russu, 1000 u 1000, għaw mux xorta. Umma fil-verità aħna il-Maltin, maħnix Maltin, aħna t-tilqit. Ma inti għatli billi tkun tinkwetaw ċortu problem tal-barranin, mux għax razzist. Ne, mux għax razzist. Jina najlek il-maġġoranza assoluta għamma tal-inkwiet li għanna hija bbażat fuq razzizmu. Jekk jibbatlek xaħat li da minn tar-riklu tikun għatali xaħat u jgħat fuq il-pirmi għamel il-ħab semmek, ġifir daħareċ. Sawa, applika r-reklud f'pajizu, ġijaw Malta, għatel f'pajizu. Mor li karbinek. Mentally unhinged. Mor li karbinek, aħna Malta għaw barranin. Li darba, wara darba kommettew rejati ta' violenza. Drug lordu. U ma jiġux deportati u dejjem barra bej. Ma zom nara, inti għandek. Anki Arab, ta' ġiviri. Iwa, le, rajt. Daw għatwettaw, għax jibżaw minnom. Mux ovvja. U bat ikun hemm Indjan bl-ostja moped qassam il-burgers u jipparkelek għal 5 minuti ħażin tara Malti jgħidu żolm iż-żob ta' nofsa qalb bis-serjetà daw ta'. Imma l-dawk il-bulijiet anki nara pereżempju ċertu nies barranin famużi brejat wara rejati ma tantx jgħidhom fil-kummenti, Ħanajdlek m'inhux kien hemm xi ħadd qatel persuna barrani insomma ilu naqra fl-axħar 5 snin. U għandi ħabib tiegħi razzist kbir. Xorta ħabib tiegħi. U għatlu kif ma ktib xej. Għalli xanajlek, għalli naf kemmu perikolusu. U mbagħad dak l-Indjan qassam il-pizza dak mbagħad najruh. Fuq tal-proprjetà jien għatta fuq il-wandi. Jien kien hemm budget u rridu nitkellem fuq il-wand stazzjon politiku. Fuq il-budget li kien budget tajjeb, kien budget tajjeb Imma jiena għadt, il-Partit Laburista għandu problema kbira li issa jrid jitkellem fuq l-standard of living. Inti inutli li jkunaw ix-xogħol u jkunaw tkabbur ekonomiku, eċetera, eċetera. Meta Malti l-lum il-ġurnata ma jaffordjax dak li hu bażiku, proprjetà fejn jgħix. Ma jaffordjaw sajja. L-aħħar darba minn naqra. Il-bank 180. 180 x'ħatixi. Kamra ġala. Mhux il-kulħadd jagħti 180. Mhux il-kulħadd, eżatt. Ħanajdlek men, jiena rajt flets għal-beħ, 190, 200. Issa jien m'iniex dottur, għamil żmien ngħix flet daqs gabuba u tilajn. Imma dal-flets rajt 180 ma ngħix fihom tajjin. Mhux ovvja, Alla. Ma għax Kamra l-klip u tagħtek. Ġifieri l-lum maximum biex ikollok proprjetà flet naqra dinjutu u sura 350 men. 230 ħali ma saġirawx. Issa spjegali. Xellemma. Naħseb issib, imma jien ilha ma nixxekka proprjetà. Għax jien bdejt infittex, meta bdejt infittex biex nixtri jien.
U kon dak iż-żmien immessilu 4 snin. Inti f'sentej. Le, qed nikdeb, fi 3 snin. Ma nafx kif. Għamilt 10,000 margin. Minnu, ġifri, kien jiswa tant issa jiswa 60,000 iżjed. What the fuck? Ġifri. Imma immaġina, ejja nagħmlu mod. Ara kemm jgħid f'pożizzjoni iktar kera jiena. F'5 snin żdiedu l-ispejjeż ta' petrol, osti u kommedji u hekk il-ħajja li f'5 snin, il-ħobża ilha matola 5 snin. Allura l-ispejjeż għalina ma żdiedux. Fimċi ngħidlek, pereżempju. Però tu biferu wkoll. Daw li rabbu, m'għandniex bis-sussidju tal-gvern. Daw li Ma tkunx bis-sussidju dik kont ngħidlek. Le, kieku kollha bis-sussidju tal-gvern, teqpa kif għejn. Il-qam hekk mhux sussidjat. Sussidjat la. Jena konna, se. Qabel ejwa mela, żgur. U x'kien? Imma il-problema li ġara nqata' għax kien hemm abbuż. Pal kulħadd ġoħra. Issa kieku ma kienx hemm abbuż, konna naqpaw għaddejjin. Meta kontu stjat jagħmlu di ta' New Water. Jekk missieri eżempju qed nitkellmu hekk. Jekk missieri kien jaġen 25. Sawa, kien jieħu sussidju fuq 25. Kien hawn min jaġen 2000 xkwara u jagħmellek jiktiblhom eżempju li qed jaġen 3,000. Kull ħaġa se nisparaw f'saqajna aħna. Għalhekk qed ngħidlek. Però ejja nagħmlu mod. Mela jien jekk bniedem għażin u ma jridx jaħdem u ma jiġix jeqret li ma jaffordjax proprjetà. Le, dika. Jekk inti għażin. Le, dika mhix tajba. Imma jekk għandi ħaddim li qed jaħdimlek 40 hour week ġimgħa xogħol. Jiena li bid-dritt għandu jkollu dritt li jaffordja proprjetà. U ma jaffordjaħiex bniedem mhux minimum wage għax kulħadd isemmi il-minimum wage. 1200 fix-xahar mhux minimum wage. Ma tgħix bihom. Ma tagħmel part-time. Ara kemm itik loan. 1200. 1200, jekk xi ħadd għandu tarbija u familja 1200 ħajħallasom kera. Hekk jew mhux hekk. Ħadħallasom kera. Għalek, milux iltqajt ma' persuna. Inċentra, immigranti ma seta kemm Malti. Għalli jisma' li ħadd tiskadi li kera, għalli ma nafx kemm rid jollilu, għalli ma tafx b'xiflet, u tħalt infittex jien. Ħanajlek men, ma sibx inqas minn 900 taf ix-xahar. Ma ssibx. Diċenti. Ma ssibx, men, ma ssibx. Amma jekk kien għandi, mela jekk kien il-bank mhux ħajtini loan biżżejjed biex nixtri proprjetà diċenti. U għandi 1200 ħa paga. U kirja ejja nagħmlu mod, ejja ħanesaġra. 900 għaw min qed jgħidu l-ssib ras, ejja nagħmlu mod insib 700. Li qed imur baxx ħafna. Ma li jien 700 kera. U għandi 1200 paga. Ġifieri inti qed tgħidli li minn 700 1200 b'500 fix-xahar kif ħanaddi men? Ikel, kontijiet, internet li l-lum bżonn, telefon, jekk għandi karozza, kif ħatgħaddi men? Ma tgħaddix. U di problema kbira li l-gvern tindirizza. Kif u kome ma nafx. Jien nixtieq li l-gvern jaqbad, jibni il-proprjetà u jtjalli l-minħaq u b'cost price. Fimt ġuri? Ma mbagħad timxi għanfier. Asmani, se tkun min stessi du. Imma fl-aħħar mill-aħħar. Kieku iktar tagħmel sens taħroġ pakkett u tqasmu fuq kulħadd. Imma jekk kienet naqbad 5,000 euro fix-xahar għaliex id-dritt għandi li l-gvern jgħinni biex jkolli proprjetà. Mela inti dik bis-set tara minn dak l-aspett. Ejja tini aktar aspett. Ħanejlek l-aspett jiena, pereżempju, għarrejt mela jiena qbis tiżmien u ma jtinix il-bank. X'ħan nagħmel? Ħanoqgħod nikri omri kollu? Imma dik hemm skema tal-gvern, Hemm skema żgur. Dik hemm skema tal-gvern jekk int tkun biss ċertu età, la naf jagħmellek tajjeb għad-deposit, hemm skema Kemm ħajtik? Ma nafx eżatt, hemm skema. Impossibbli men. Imma aħna qed ngħidu li from all jekk jien qed naħdem 40 hour week, kif jista' jkun ma naffordjax proprjetà? Jew inkella irid ikun hemm capping tal-prezzijiet tal-proprjetà. Hemm imbagħad ħadd tidħol fis-suq ħieles. Aħna qegħdin fl-juli u s-suq ħieles huwa jirrenja. Alright, suq ħieles, inti tittirranġa, aħrejt aħna din ġo gżira u l-ispazju huwa limitat. M'hemmx fejn tmur iżjed, allura l-proprjetà dejjem ħateqpa twala, ħa nispiċċaw għal. Ma ismani, ma jistax ikun. Pereżempju, aħna għandna l-kola, cost of living adjustment, tal-li tola l-ħajja. Iżidek fil-paga, imma l-proprjetà ma toħdix in consideration għax ta' darba. Għax dak jagħmluha fuq il-household budget reserve, il-basket ngħidulu. Imma l-proprjetà tiġi fatturata ma titola l-paga. Qed tieħu da fil-kera fil-proprjetà? Le, probabbli. U jekk aħna nemmnu fil-free market u fis-supply and demand,
Jiena allura irrid nara li ma jkunx hawn artificial supply fis-sens. Jiena meta kont ninnegozja fi żmien li kien hawn recession Malta kont imur fuq l-employer. Is-sint għandi kun employer jum xi dogos bija. Imma kont imur fuq l-employer ngħidlu isma' daw ħaqhom żieda u l-employer kien jgħidli ara ħi għall-kulad ma' 100 kelb. Jiena jekk daw mhumiex kontenti bil-paga għandhom jitilgħu jmorru jaħdmu x'imkien ieħor. Intihom żieda marrit nollu l-ħobża. Fimt? Imma mhux insa inti għalissa. Imma inti supply and demand, inti jekk il-ħobża illum tbiħħa 15 cents u tirrealizza lin-nies inti għandek 50 ħobża imma mitru. Mhix dik tittirraġuna inti, għax inti mhix dik tittirraġuna, ma inti illum id-dawriet fuq barra nqataw li toħroġ bid-doqgħod il-ħorn bil-fan. Business speċifiku tiegħek għax inti għandek. Le, ħantik ir-raġunijiet. Illum il-ġurnata biex tbieħ ħobża titqasma ma' ġuħanut. Mela inti jekk il-ħobża imbjat €1, inti minn dak il-€1 titnaqqas 35%. Imma supply and demand mhux hekk taħdem. Is-supply and demand huwa jekk jien kapaċi nagħmel 50 ħobża u għaw mitru iridu jixtru, mela jien mhux ħanbiħha 15 cents, ħanbiħha 40. 40, eżatt. Għax hemm kulħadd irida, issa min għandu 40. Kif qed jiġri fil-proprjetà? Fil-proprjetà, eżatt. Hawn nies lesti jonfqu l-flus, hawn min nies lesti jonfqu proprjetà jħalluha vojta jew jikru bħala investiment, mhux basic need. Mela allura il-proprjetà tola għax hawn nies lesti jixtruha. Sewa? Issa mbagħad però meta niġu għas-suq tax-xogħol, illum il-ġurnata nafu li m'hawnx biżejjed ħaddiema Maltin. Flok użajna l-istess kunċett, isma' għaw job u irrid nerbaħ ħaddim bil-fors, għax mhux innolli l-paga biex natratta. Allura tinġib daw il-ħaddiema barranin pagi baxxi biex inżomm il-pagi baxxi. Mela għandna s-suq ħieles qed jaħdem fis-settur tal-bini biex il-proprjetà tkompli tola u tisplodi l fuq. Però mbagħad fejn jidħol is-suq ħieles fejn jitlu pagi tal-ħaddiema qed nikkrejaw artificial supply u qed inġibu l-ħaddiema minn barra biex inżommu l-pagi baxxi. Issa meta żomm il-pagi baxxi qed iżomm l-inflation baxxa ħalli nkunu għandna kollu. Imma fil-proprjetà l-inflation mhux baxxa. L-inflation fil-proprjetà tisplodi. Kristu allura ġejna sbilanċjati mela tajjeb. Mela fejn jidħol il-proprjetà, issu u kulħadd għandu dritti jolli u jbieħ u jinvesti u jżabba plem u jżabba plaw u għal-flet jixtri tnejn min jiflaħ, però mbagħad ħaddiem għadu jibda d-dinja forsi għandu tarbija on the way biex jixtri jew jikri ma jaffordjax. Minux kontiet. Ħaġa oħra taħraqni di. Minux kontiet għax qed tinsemmu l-barrani. Minux kontiet nitkellem ma' wieħed insomma kelli da festin żgħir u barrani kien. Ġifieri Filippin. Ħallas ma nafx kemm flus biex ġew biex imbagħad il-ġob li kienu ħajtuh spiċċa ma tawolux. Għandek raġun. U spiċċa ma xi ħadd ieħor bis-€6. Jien naf persuna ġie Malta ħallas għandu 6,000 il-familja tiegħu fl-Indja li ħafna u ħadu loan. Mela, hekk beda. Ġie Malta ostjaw sab li frodaħ l-aġent. Ostja. U da spiċċa b'€5 fil-but, men. Lalla. U għamel 3 xhur mingħajr ġob €5 m'għandux biex imur lura. Għatlu kif kontajx, għax fej kien joqgħod l-Indjani li kien joqgħod magħhom kienu jtuħ naqra mill-ikel tagħhom. Illum il-ġurnata success story sab xogħol ieħor u qiegħed tal-qalbu, ġifieri qiegħed tajjeb illum il-ġurnata. Imma immaġina ta' ġi xarej b'€5 fil-but. Naħseb l-istess individu, mela għax da. Le da Indjan li qed ngħid. Le da Filippin, da. Tiġri hu. Ġifieri da kellu x-xogħol ġifieri confirmed kollox u kif ġie Malta għallu le mhix dak ix-xogħol ieħor ta' €6. Assja, redda ħolu. U dejjem ikun hawn patterns mela meta kienu jġibu n-nisa etta parsi biex jaħdmu waitresses ilu ta' dejjem ma kienet trend l-istess. U kienu jispiċċaw ġol ħwienet jitqaħbu qabdu l-pulizija. Jew żewġuhom. Fimt, ġifieri. Għażwieġ. Għax aħna l-Maltin l-umani aktar mill-Maltin. Imma aħna pereżempju l-Maltin ingergru fuq il-barranin li qed iżommu l-pagi baxxi, eccetera, eccetera. Imma meta niġu għassjon, no. Imma ismani. Is-servizzi tagħhom nużawhom. Imma ismani. Liħmin fuqhom nagħmlu. Ħadd ma jrid imur jiġbor iż-żibel. Jien ma naqbilx miegħek dik. X'inhu? Ħanajdlek,
Jien kon naħdem il-wayserv. Kem tara nies Maltin? Ħafna minn nies Maltin kienu. Imma jekk toħroġ id-dur. Il-wayserv. Jekk toħroġ id-dur wara l-iskemel. Imma għax mhux wertit. Kollha clandestine. Inti supply and demand taħdem. Jekk inti ma ssibx, trid tolli l-paga sakemm issib. Bekk di tal-barranet jintużaw kontra l-Maltin, għax waqfu jollu l-pagi u għannu l-barranin. Għandek Imma ma tkun naħdem il-wayser. U carers kem tara Maltin carers? Jekk tmur iktar barranin fil-Filippini. Mela, hemm tiġix problemi, sajan. Jien ma nsibx nisjaħmu fil-ħobs. Hemm problema li hawn ċertu setturi li veru l-Maltin mhux ma jridux jagħmluhom, imma ħafna inqas nies iridu jagħmluh għax carers Maltin hawn ukoll. Imma mhux daqshekk. Imma hemm setturi li m'għandhomx biżejjed ħaddiema. U l-carers imħallsin. Issa, dak li xuri ngħidlek, jekk inti m'intix issib biżejjed ħaddiema, xi trid tagħmel? Trid tittejjeb il-kundizzjonijiet. Flok qed nagħmlu hekk aħna flok intejbu l-kundizzjonijiet bħala pajjiż in ġenerali. Qed nirranġaw issa ma' dawn l-aġenzija x'ħaddiema nistgħu nimpurtaw kemm irridu. U jiġu tax-xaba barranin jaħasra trattati ta' skjavi, l-employer li għandu l-flus qed jużhom u mhux qed jolli l-pagi, mhux hekk. Imma tittara. U aħna l-Maltin il-minna attakkaw. Lilhom ostja, mhux il-mintom permess jiġu, mhux il-min qed iħaddimhom, issa mhux qed ngħid li kull min iħaddem il-barranet jagħmel ħażita, għax jien għandi ħbieb ħadmu barranin intom kondizzjonijiet daqs Maltin. Imma eżempju ara, jekk ma nollix jiena ħobża, għax qegħdin sewwa Malta, jekk nolli jiena l-ħobża, xi ħadd ieħor mhux ħajolli, żgur. Fim xirrid ngħidlek biex jaqpa għaddej, għax jista' jaqpa. Dak is-suq ħieles, le, żomm, imma għax hemm. Kulħadd jipprova joqtol xorġejn. Eżattament. Inti allura x'jiġri? Hemm strateġija li tittuża x'di letteralment hija gwerra meta jkollok is-suq ħieles tara dejjem ħadd tagħmel prevenzjoni kif ħadd tiġri. Ma narax tiġri, tibqa' stagna tu ma tollix il-ħobża. Allora pagi ma tistax tollihom kif tixtieq inti, għax kieku jien nixtieq intihom iktar pagi, il-lavranti, ma il-situazzjoni ili men. Inti meta borderline qegħdin naħdmu. Meta ngħid li l-ħaddiema ħaqhom pagi aħjar, minix ngħid li kull employer qed jifħottihom. Le. Għaw ħafna employers li huma konxjentużi u jtuhom kemm ħaqhom. Tal-iskemmen imħallsin. Fimt? Imma il-problema li għandna hija li għandna ħafna ħnieżer li qed japprofittaw ruhom kemm jistgħu mill-ħaddiem barrani u jekk jiġihom iċ-ċans anke mill-Malti. Għax daw l-istess nies li huma ħnieżer mal-ħaddiema barranin. Mistax ilu niftakarhom jien mal-Maltin u kienu jismgħu ta' żibel. True story. Juri da mhux ħanona. U jitħanżru minn fuqhom. U daw qed joħolqu unfair competition ukoll ma' min employers li jixtiequ li jismgħu l-ħaddiema bl-aħjar mezz possibbli. Tipprovu. Ħanajlek kien niftakar fi żmien il-COVID, kelli ħabib tiegħi, kellu lukanda. Kieku ma titrattaħħom xtajb ħajamillek 13 sena bniedem jew? Dak għalli, mela dak kellu lukanda. Pjuttost rinomata ma' family run, mhux lukanda jinnaf pal-Korintja daw il-kbar, family run business. U da taf li meta kien hemm meta waqqfu turisti il-gvern tom sussidju. U tom jidir li xi 800 lil kull ħaddiem. Għax ma kienx hemm xogħol, mela flok qed ħaddiema. U da qalla għalli jien għalli ġejt żvantaġġat qabel ma' sussidju. Għalli min ħaddiema tiegħi. Ma ntihomx 800. Għalli jien cleaner miegħi għand 1300. Għatlu ħej, għalli jekk ilha miegħi 20 sena. Għalli di daw familja. X'ħat għamilna? Emmon baħt il-kumpani l-lukandi l-gbar li kienu għat jihdu 800 bil-kem ma kienu xet jamlu liħ għax fil-verita qasituhom 800 ma kienu. Għana xan fair competition. Jew jien naf għandi restaurant, għandi l-waiters tiegħi Maltin, ħansemmi Maltin għax aktar komdi kif kienu. Għandek aktar waiters Maltin, għax aħna nassumu li l-Maltin ikollhom paga aħjar. Mhux dejjem il-każ, imma u jiena ħallasom tal-li waiter u jagħmlu xogħolhom sew hekk jista' kien hemm barranin ukoll magħhom intihom 9 euros is-sija. U jien naf li qabel intihom inqas imma jien nemmen li għandi nrispetthom
nemmen li jekk inħallas naqra aħjar is-servizz ikun aħjar, mela ntihom 9 euros fis-sija. Jiġi restorant faċċata ta' triq tiegħi. U taħallas il-ħaddiema tiegħu 6 euros fis-sija inqas minn minimum wages tiġduwa. Jiena jibsa biex nikkompeti. Għax tort eżom il-prezz baxx. U fl-aħħar mill-aħħar in-nies fil-waqt li neqerdu fuq is-servizz, in-nies Malta l-prezz u l-kwantità tiġbidhom fir-restorant pereżempju. Allura dan abbuż u abbuż. U l-lum, insomma l-lum, l-aħħar jiem, għax da ma nafx meta jħereġ, il-gvern qed jipprova jindirizza l-abbuż li hemm fuq il-ħaddiema barranin. U għamel diversi affarijiet li huma tajbin ħafna u l-gvern qed jgħid isma' intkom taħsbu li min jabbuża mill-ħaddiema barranin mhuwiex jaffettwa lil Maltin. Żbaljati, kull min jabbuża minn ħaddiem barrani qed jaffettwa direttament lil ħaddiema Maltin. U għandu raġun. Għandu raġun hu. Imma aħna t-target huma x'barranin. Ħana ngħidlek da anki jiena mort trade unions barra. Il-trade unions barra jippruvaw mhux kollha ħafna minnhom jiġġieldu għal barranin, daqs kemm jiġġieldu għal membri tagħhom. Ħalli jkunu playing field livell għal kulħadd. Fimx li ngħidlek. Biex tibqaddej biex xogħol tajjeb ukoll. Biex ikun hemm ma jkunx hemm unfair competition hu. U dir tisma' stejjer minn ostja jġibu l-barranin, ostja jħadmuhom xarej tlieta, u mbagħad daqshekk ma jħarsuhom. Ma jħarsuhomx. Mhux ikun ġihom b'xejn. U aħna nattakkaw il-vittmi minn ostja. X'ngħidlek ġer, minna dejjem. Illa ħafna, jekk hemm ngħidu. Grazzi Jeremy. Xej, pjaċir tiegħi dejjem. Forsi nagħmlu xi ħaġa oħra. Meta tgħidli. U nagħmel dit out of body experience. Ejwa. Tiġi ma CFI ukoll. Dik kumpan nikkonsidra. Thank you ħafna ġer. Narakom. Grazzi dejjem, narakom l-għawa.